Il-kap tad-delegazzjoni Maltija fil-Parlament Ewropew Alfred Sant organizza taħdita bit-tema x'qed jistennew il-Maltin mill-Unjoni Ewropea. Qal li l-ikbar sfida hi biex wieħed jifhem ir-realtajiet u jaħdem favur l-aħjar soluzzjonijiet għall-Ewropa u anke għal Malta. Sqar li fil-każ ta' Malta, l-aħjar soluzzjonijiet għandhom jinkludu politika ekonomika fiż-żona euro li tagħti biżżejjed flessibilità lill-istati membri biex jiġġeneraw impjiegi u investimenti. Spjega kif, sfortunatament, il-politika tal-Unjoni Ewropea dejjem kienet ta' one size fits all, evidenti fl-applikazzjoni ta' regoli tal-għajnuna tal-Istat u kontroll fil-budgets bir-regoli taż-żona euro. Tenna wkoll li hu fl-interess ta' Malta li l-Unjoni Ewropea teleb il-problema ta' qatt mifruxa fost iż-żgħażagħ kif ukoll li tadotta politika koerenti dwar l-immigrazzjoni u l-ażil. L-Europarlamentari Laburista Miriam Dalli sostniet li ma jagħmilx sens li hemm pajjiżi jitfgħu il-problema tal-immigrazzjoni taħt it-tapit u jħallu pajjiżi l-aktar milquta jaqtfu waħedhom. Hija qalet dan meta l-Parlament Ewropew beda jiddiskuti l-mekkaniżmu permanenti tar-rilokazzjoni. Bħala negozjatur tas Soċjalisti u Demokratiċi fuq l-ewwel fażi tar-regoli ta' Dublin, Miriam Dalli enfasizzat li l-mod kif dawn ir-regoli ġew ifformulati huwa ta' ħsara l-prinċipji bażiċi tal-Unjoni Ewropea. Irrimarkat kif il-kriżi tar-refuġjati uriet li regoli ta' Dublin ma jaħdmux. Sostniet li huwa importanti li s-solidarjetà tintwera bil-fatti u mhux bil-kliem. Żidet tgħid li din il-leġiżlazzjoni tagħti l-opportunità li npoġġu fil-prattika l-prinċipju tas solidarjetà bħala prinċipju inkluż fil-liġi b'mekkaniżmu li jidħol fis-seħħ awtomatikament meta meħtieġ. Waqt laqgħa tal-Kumitat Interparlamentari dwar iż-żgħażagħ u l-edukazzjoni, l-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi qalet li hija konvinta li l-Unjoni Ewropea qed taffaċċja sfida serja kontra l-fenomenu ta' radikalizzazzjoni. Saħqet li hemm bżonn li l-Ewropa tifhem dan il-fenomenu u jiġu identifikati soluzzjonijiet li jsaħħu l-inklużjoni soċjali għaż-żgħażagħ. Rimarkat kif il-kriżi ekonomika affettwat liż-żgħażagħ u għalhekk huwa l-aktar grupp vulnerabbli li jistgħu jkunu attirati lejn organizzazzjonijiet terroristiċi. Mizzi rimarkat li l-Ewropa trid tindirizza l-inugwaljanzi u aspetti soċjali li jxekklu l-opportunitajiet ta' ġenerazzjonijiet żagħżugħa u dan billi jissaħħaħ id-dialogu interkulturali u interreliġjuż fost l-Istati membri fih dan l-Unjoni Ewropea.